L-MFSA kisret il-weda li saret minn uffiċjali tagħha stess u ddikjarat li se tibqa' taħbi l-identità tal-kumpanija barranija li għamlet rapport ta' informazzjoni qabel mal-Bank Pilatus ingħata liċenzja biex jiftaħ f'Malta. Minkejja l-MFSA kienet wedet li se tippubblika dan ir-rapport fittra li batet li chairperson tal-Kumitat Tax 3 tal-Parlament Ewropew, l-istess MFSA issa qalet li ma tistax tajt min għamel dan ir-rapport. Kienet l-istess MFSA li matul il-laqa fil-Kumitat Tax 3 fil-Parlament Ewropew ix-xahar li għadda qalet li qabdet ditta barranija biex tipprovdi rapport ta' informazzjoni dwar il-Bank Pilatus u sostniet li dan ir-rapport kellu ir-rwol fid-deċiżjoni li jagħti liċenzja lil Bank Pilatus. Kien fl-istess laqa li l-MFSA intalbet l-identità tad-ditta li ppreparat ir-rapport ta' informazzjoni iżda dan l-istess isem qed jinżamm sigriet. F'istqarrija l-kap tad delegazzjoni tal-Partit Nazzjonalista fil-Parlament Ewropew, l-MP David Casa, qal li minkejja riassigurazzjoni matul is-seduta li se jsiru sforzi biex jelbu kwistjonijiet ta' konfidenzjalità sabiex jiġi ippubblikat l-isem tal-kumpanija, l-MFSA issa irrispondiet u ddikjarat li mhux se tagħmel dan. Dan huwa estremament diżappuntanti, partikolarment issa li l-awtoritajiet tal-Istati Uniti qalu li għandhom prova li l-Bank Pilatus ġie mwaqqaf bi flejjes ġejjin mill-kriminalità, sostna Casa, u qal ukoll biex tisalvagwardja r-reputazzjoni tagħha u dik tas-settur finanzjarju Malti, l-MFSA trid issib mod biex tassigura lil pubbliku li dan ir-rapport ta' informazzjoni fil-fatt jeżisti u li l-kumpilazzjoni tar-rapport kif ukoll id-deċiżjonijiet meħuda bbażati fuq ir-rapport ma kinux imprudenti u li ma kinux jammontaw għal negliġenza gravi jew kompliċità fil-kriminalità serja. Jekk ma tagħmilx dan, l-MFSA tista' tagħmel ħsara biss lilha innifisha, temm jgħid il-Membru Parlamentari Ewropew tal-Partit Nazzjonalista.